43 artist offrew biċċiet tal-arti tagħhom kemm pitturi u anke skulturi għar-reba' edizzjoni tal-wirja Art for MCCF. Din is-sena l-wirja tissir fil-Palazz tal-Gran Mastru l-Belt min-naħa ta' Triq il-Merkanti. Tieħu lil kull min iżura fuq vjaġġ ta' xeni li jinkorporaw fihom l-aspett fiżiku, emozjonali u dak immaġinattiv. Kull biċċarti tirrifletti r-relazzjoni li kull wieħed u waħda minna għandu mal-ambjent kemm bħal osservaturi u anke parteċipanti. Varjetà ta' pitturi u anke xi skulturi minn artisti diversi bil-medja differenti, ġifieri ħajkun hawn xalata ta' kuluri li wieħed jista' japprezza min jifhem u min ma jifhimx. Jiġi jara miftuħa l-pubbliku, għandna 15 hawnhekk miftuħin għall-pubbliku u nispera li jkollna tendenza tajba. Iċ-Chairperson tal-Malta Community Chest Fund Sina Buġejja qalet li din il-wirja turi wkoll n-nobli tal-artisti. Fil-fatt għandna 43 exhibit, ġifieri kellna 43 artist li offra x-xogħol tiegħu dawn se jinbigħu u l-qiegħ minnhom se jmur għall-MCCF. Ġifieri aħna dejjem naraw kif insibu modi differenti kif dejjem niġbru l-flus biex ngħinu l dawk in-nies kollha li huma fil-bżonn kemm mediku, soċjali, diżabilità, eċċetera. Il-President Miriam Spiteri de Bono fakret li qabel din il-wirja kienet issir forma tarkant imma issa ssir bħala wirja ta' biċċiet tal-arti li jkunu għal-beħ bil-qlieħ kollu imur għal Malta Community Chest Fund. Il-tema hija il-landscape u s-seascape ta' Malta dejjem. U ovvjament hemm parti fejn l-artist iktar juża l-immaġinazzjoni illi għandek lob fuq il-kelma seascape u landscape, imaginary escape, you escape as well. Ġifieri għannejdlek, dina se ddum miftuħa għall-pubbliku, idħulu għaxejn. B'kollox din il-wirja ta' Art for MCCF tibqa' miftuħa sa' 16 ta' Marzu fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt.